Il-Vanġelu tat-tielet ħadd tal-Avvent jista' iqanqal fina diversi mistoqsijiet il għaliex fih San Mattew iġib lil San Ġwan il-Battista daqs li kieku kellu dubju fuq Ġesu meta jibgħat lid-dixxipli tiegħu isaqsuh lill-imgħallem waqt li Ġwanni kien il-ħabs, intu huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Insellmilkom u nistedinkom għal 264 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġwanni kien fil-ħabs, mument ta' kriżi. Kien diġà xehed fuq Ġesu 3 snin qabel. Imma bħal donnu fil-mument imdallam tal-ħabs ġih id-dubju jekk Ġesu kienx verament il-Messija li hu kien xandar. Messija imħallef, lest li jagħmel ġudizzju fuq kull min jibqa' fil-ħażen tiegħu. Id-dixxipli ta' Ġwanni jwasslu il-messaġġ lil Ġesu li f'dak il-mument ifejjaq il-morda u jkompli jxandar il-bxara tajba u jibgħat lura lid-dixxipli biex jiżguraw lil Ġwanni li hu kien il-Messija. Morru għejdu lil Ġwanni dak li rajtu u smajtu. Mbagħad Ġesu jżid kelma qawwija ħafna, ħieni min ma jitfixkilx minħabba fija. U verament nistgħu ngħidu li Ġwanni il-Battista ma tfixkilx minħabba Ġesu. Illa li xbaqa fil-ħabs għall-ġurnata illi fih sar martri għall-verità, sar martri għall-Messija. Ġesu jfaħħar il-kobor ta' Ġwanni il-Battista. Ġesu jieħu l-okkażjoni biex jistqar li Ġwanni il-Battista huwa l-profeta Elija li kellu jiġi, dak li kellu jħejji it-triq għal-mulej. Vanġelu sabiħ immens li bħal dejjem fl-Avvent iqiegħdna quddiem il-kobor tal-Battista li fih nistgħu naraw anki mumenti tal-ħajja tagħna meta fil-verità anki aħna, speċjalment fil-mumenti mwera, niddubitaw mill-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Niddubitaw jekk verament Ġesu huwiex is-Salvatur u l-feddej tagħna. Mistednin inħarsu lejn Ġesu, dak li jħabbrilna anki l-jum, anki llum il-bxara tajba, dak li anki llum irid jiġi mill-ġdid f'ħajjitna biex ifejjaqna u jeħlisna. Tibqa' ħirġa minn qalbna anki f'dan it-tielet ħadd tal-Avvent it-talba, il-karba tal-Knisja. Ejja mulej Ġesu, ejja mulej Ġesu u salvana. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.